Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwanna. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena d-dilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott u jneħħiha. U kull waħda li tagħmel frott inaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba fil-kelma li qedtilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nifisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u dan ikun mogħti lilkom. Dan jissebbaħ missieri li tagħmlu ħafna frott u hekk tkunu dixxipli tiegħi. Kemm huwa sabiħ dan il-kliem ta' Ġesu f'dan il-5 sħat tal-għid. Għal darb'oħra Ġesu jerġa' juża tixbieħa oħra biex jurina kemm huwa importanti li aħna nkunu maqudin miegħu. Ġesu llum juża t-tixbieħa tad-dilja. Huwa id-dilja u aħna il-frijaj. Ġesu f'dan il-Vanġelu jurina l-importanza li kif hu ħaġa waħda mal-missier, hekk ukoll aħna bħala nsara irridu nkunu maqudin miegħu, irridu nkunu ħaġa waħda miegħu. Fil-fatt Ġesu fil-Vanġelu jgħid: Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Ekku, in-nisrani huwa dak li bis-saħħa ta' Ġesu jagħmel il-frott. Jekk aħna ninqatgħu minn ma' Ġesu, allura l-ħajja tagħna titlef ħafna mis-sinifikat tagħha. Mentri jekk aħna nkunu verament dixxipli ta' Ġesu, ġifieri nimxu warajh, ngħixu d-dixxipulat tagħna wara Ġesu, allura ħajjitna se tkun sabiħa. Ħajjitna se tagħmel il-frott. Illum allura l-Knisja f'dan il-5 sħat tal-għid qiegħda tkompli tħeġġiġna biex aħna ma ninqatawx minn mad-dilja. Biex aħna nimxu, nkomplu miexja wara Ġesu. Inkomplu ngħixu il-Vanġelu li ħallinna Ġesu, komplu ngħixu l-valuri li ġabilna Ġesu, mod speċjali permezz tal-ħajja tiegħu, permezz tal-passjoni l-mewt u anki wkoll tal-qawmien tiegħu. Ejja għalhekk f'dan il-ħadd filwaqt li nerġgħu inġeddu il-fidi tagħna f'Ġesu. Ejja nitolbu wkoll Ġesu biex ikompli jtina l-forza permezz tal-Ispirtu tiegħu ħalli verament maqudin miegħu bħalma it-sokk huwa maqud mad-dilja, aħna inkomplu nagħmlu il-frott mixtieq li jrid minna Ġesu. Il-paċi magħkom.